ta' Alla tgħix b'mod speċjali l-vokazzjoni tagħha billi tintrabat ma' Kristu l-Arus u lilu tagħtih kollox. Inqumu bil-wieqfa u nkantaw flimkien. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Spiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Spiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Iġbarna flimkien biex niċċelebraw l-Ewkaristija tal-Ħadd biex ngħidu grazzi lil Mulej għal dak kollu li jagħmel magħna kontinwament. Ħafna darba ma nkunux konxi tal-imħabba tiegħu. Waqt l-Ewkaristija se ssir il-konsagrazzjoni ta' persuna. Meri Mizzi lill-Alla bħala verġni konsagrata lilu. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif ixraq dil-imħabba li Alla għandu għalina u t-tentattiv tagħna
bil-mod kif nafu kif nistgħu biex inħobbuh lura ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna li tolbuh ikollu ħnina minnu. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom muti li jiena drimt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin, billi ħallejt mirjieti, ħtija tiegħi, l-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lil Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli, għad-dissin kollha u lilkom muti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet.
nitolbu. U Alla jifraħ dejjem il-poplu tiegħek biż-żogħżija mġedda ta' ruħu biex kif int sebbaħtna u ferraħtna mill-ġdid bil-grazzja tal-adozzjoni, hekk ukoll b'qalbna qawwija fit-tama nistennew il-jum tal-qawmin mill-imwiet. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien il-qaddejja resqu lill-Apostli quddiem is-Sinedriju u l-qassis il-kbir qalilhom: Aħna qed nielkom fuq li qed nielkom biex ma talmux fuq dan l-isem. U wara, issa mlejtu l-Ġerusalemme bit-tagħlim tagħkom u tridu titfgħu fuqna l-ħtija ta' demm dan il-bniedem. Iżda Pietru, flimkien mal-Apostli, wieġeb u qal: Jeħtieġ nobdu aktar lil Alla milli l-bnedmin. Alla ta' missirijietna qajjem lil Ġesu li intom qtiltuh billi dentiltuh ma' Ewda. Alla ollih bil-leminija tiegħu u għamlu kap u salvatur biex jagħti lill-Iżrael l-indiema u l-maħfar ta' dnubiet. U ta' dan kollu hawn xhieda aħna flimkien mal-Ispirtu Santu li Alla ta' lil dawk li jobduh. Lill-Apostli, wara li tawhom is-swat, ordnawlhom li ma jitkellmux fuq l-isem ta' Ġesu, imbagħad telquhom. Iżduma ħarġu minn quddiem is-Sinedriju, ferħana tal-li ġew meqjusa bħala nies li jistħoqilhom li jkunu maqdra minħabba l-isem ta' Ġesu. Il-kelma tal-mulej.
Qari mill-ktieb tal-Apokalisti ta' San Ġwan Apostlu. Jiena, Ġwanni, ħarist, u minn madwar it-tron u l-ħlejjaq ħajjin u xjuħ smajt il-leħen ta' ħafna anġli li l-att tagħhom kien għaxriet ta' eluf u eluf ta' eluf, jgħidu b'leħen qawwi. Jistħoqlu il-ħaruf li kien maqtul li jirċievi l-qawwa u l-għana u l-erf u s-saħħa u l-ġieħ u l-glorja u t-tifħir. U fis-sema fuq l-art, taħt l-art u fil-baħar u l-ħlejjaq kollha li fihom smajthom jgħidu lil dak li qiegħed fuq it-tron u lil ħaruf jingħata t-tifħir u l-ġieħ u l-glorja u l-ħakma għal dejjem ta' dejjem. L-erba' ħlejjaq ħajjin bdew iwieġbu Amen filwaqt li jixjuħ inxteħtu jagħtu qima. Il-kelma tal-mulej. Mill-imwiet u li ħalaq id-dinja u fil-ħnina tiegħu salva lill-bnedmin kollha. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu reġa' der lid-dixxipli ħdejn il-baħar tat-Tiberija. Derilhom hekk. Xmon Pietru, Tumas jiġifieri it-Tewmi, Natanael minn Kana tal-Galilija u li Zebedew u tnejn oħra mid-dixxipli tiegħu kienu flimkien. Xmon Pietru qalilhom, sejjer nistar. Qalulu, ħaniġu miegħek aħna wkoll. Marru rikbu id-dajsa u dak il-lejl ma qabdu xejn. Filgħodu mas-sebb, Ġesu kien qiegħed ix-xatt, imma d-dixxipli ma kinux jafu li kien Ġesu. Ġesu qalilhom, għandkom x'tieklu ħbieb? Le weġbuh. Qalilhom, wadbu x-xibka n-naħa tal-lemin tad-dajsa u issibu. Dawk wadbu il-xibka, mbagħad ma felħux jiġbduha daqskemm qabdu ħut. Id-dixxiplu li kienu ħobb Ġesu qal lil Pietru, il-mulej dan. Għalhekk xmon Pietru kif sema li kien il-mulej xeħed fuq l-libsa ta' fuq għax kien għoddu għeri u ntefa' l-baħar. Id-dixxipli l-oħra billi ma kienux imbeda wis mill-art imma xi 200 reħ biss resqu bid-dajsa ikkaxkru warahom ix-xibka bil-ħut. Kif niżlu l-art, raw li kien hemm xi faħam jaqbad bil-ħut fuqu u xi ftit ħobż. Qalilhom Ġesu, newlu hawn xi ħutiet minn dawk li għadkom kemm battu. Xmon Pietru tela fid-dajsa u ġibet l-art ix-xibka mimlija b'153 ħuta kbira u minkejja daqshekk ħut ix-xibka ma nqasmitx. Qalilhom Ġesu, ejjew qulu, imma ħadd mid-dixxipli mas-sogra jistaqsih, inti min int? Għax kienu jafu li kien il-mulej. Ġesu resaq qabad il-ħobż u newwilulhom u hekk ukoll għamel bil-ħut. Din kienet ġa t-tielet darba li Ġesu der lid-dixxipli wara l-qawmin tiegħu mill-imwiet. Wara li kielu xi ħaġa,
Ġesu qal lil Xmon Pietru, Xmon bin Ġwanni tħobbni int aktar minn dawn? Wieġbu, Iva mulej, int taf li jinħobbok. Qallu, ira il-ħrief tiegħi. Staqsih għat-tieni darba, Xmon bin Ġwannu tħobbni int? Wieġbu, Iva mulej, int taf li nħobbok. Qallu, ira in-naġ tiegħi. Għat-tielet darba staqsih, Xmon bin Ġwanni tħobbni? Pietru ħassaf sa ta' qalb għax taqsih għat-tielet darba tħobbni u qallu, mulej, int taf kollox, int taf li nħobbok. Qallu Ġesu, ira in-naġ tiegħi. Tassew ngħidlek, meta kont żagħżugħ kont titħażżem waħdek u tmur fejn trid. Imma meta tixjieħ int tiftaħ idejk u ħaddieħor iħażmek u jieħdok fejn ma tkunx trid tmur. Dan qallu biex ifisser bliema mewta kellu jagħti glorja lill-Alla. Imbagħad Ġesu issokta jgħidlu, ejja warajja. Il-kelma tal-mulej tifid lilek Kristu. Terza Mary Mizzi biex tirċievi l-konsagrazzjoni verġinali tagħha. Hawn jien mulej assejjaħtli. Ejja binti biex Alla permezz tal-Ministeru li tagħna jikkonsagralek il-fema ta' qalbek. Qalbi kollha nimxi wrajk mulej, nibża minnek u nfittex lilek. La tħallinix nitħawwad, iżda ġib ruħek miegħi, skont il-ħlewwa tiegħek u skont it-tjiba kbira tiegħek. Għadna kif smajna Vanġelu li verament juri kemm Alla jħobb il-bniedem, kemm Alla jħobbna, kemm Alla jħobb lilek, il-kull wieħed u kull waħda minna. Alla ma jħobbx b'mod ġenerali, ma jħobbna individwalment, personalment. Immaġinaw lil Pietru l-aħħar li kien iltaqa' miegħu sew Ġesu kien fil-Palazz ta' Kajfa meta taħdik id-daqqatajn wara li kien qal jiena ma nafux, u sallu qgħidilna li beda jidej bih fil-Palazz ta' Kajfa. U se jerġa' jiltaqa' miegħu għall-ewwel darba f'tul ta' ħin. U lil Pietru jixbu f'kantunja u jgħidlu, oj, inti veru tħobbni iktar minn dawn? Jiġbidlu saqaj Ġesu lil Pietru. Għaliex għax qabel fl-aħħar ikla kien qallu jiena lest li nagħti ħajti għalik. U l-kelma li juża Ġesu biex jgħidlu jekk iħobbux, propju tfisser dan. Aga pass me, lest li tħobbni int li tmut għalija. U Pietru jaf li mhux kapaċi jħobbu lil Ġesu. Pietru jaf li mhux kapaċi jmut għal Ġesu jmut għalih. Mela tgħiduli għalfejn qallu iwa mulejn taf li nħobbok. Imma l-kelma li juża nħobbok Pietru hi differenti minn dik li qal Ġesu. Waqt li Ġesu jgħidlu għaga pass me, lest li tħobbni li tmut għalija, Pietru lura jirrispondi hu jgħidlu iwa nħobbok imma nħabba tal-kuntratti ta' nħobbok meta jaqbilli. File o se jgħidlu.
U Ġesu jerġa' jistaqsih, jerġa' jiġbidlu saħħa tieni darba jgħidlu agapasme, inti qed li lest li tagħti ħajtek għalija fl-aħħar l-iktar minn dawn koll, l-iktar mid-dixxipli. Jekk kulħadd jitilqek jiena ma nitilqekx. U Pietru jerġa' issa jaf xi sarraf tassew u jgħidlu file Jose, jiena nħobbok bl-imħabba meta jaqbilli. U fit-tielet darba Ġesu jagħmel xi ħaġa sorprendenti tal-ġen. Għaliex? Għax ma jerġax jistaqsih agapasme, ma jerġax jgħidlu tħobbni jent tant li lest li tmut għalih, le mhux hekk jgħidlu. Imma jgħidlu tħobbni almenu b'imħabba ta' meta jaqbillek. Il-Vanġelu jgħidilna dak il-ħin Pietru ħass qalbu tinafas. Ġiftijaw Pietru dak il-ħin. Għaliex ġiftijaw dak il-ħin Pietru? Għax Ġesu baxxa t-tejr, nizzel it-tejr. Ġesu lil Pietru qallu iva okej, jiena biżżejjed għalija li tħobbni b'dan il-mod. Biżżejjed għalija li tħobbni meta jaqbil kif inħobbu jien, kif inħobbu aħna. Kif itħobbuh intom l-verġni konsagrati, anki jekk qed ngħidu rridu nħobbuh b'imħabba kbira għal kollox, imma aħna dajfin, kollha kemm aħna dajfin. U jibqa' fidillejna, jibqa' jħobbna. U allura l-lejla jew dalgħodu aktar milli konsagrazzjoni tagħna, il-konsagrazzjoni tiegħek qegħdin niċċelebraw il-fedeltà ta' dan l-Alla verament fidejl, Alla fidejl. Fidejl fiż-żewġ sensi ta' għax aħna fidejl nużawha f'żewġ sensi, fidejl għax kelma jżomma, imma nużaw fidejl ukoll għax miskejn naqra maħniex. Imma Alla tagħna dan hu fidejl. Fidejl. U aħna jidrilna li ħannu rrief intelligenti. Ejjew nħossuha din l-imħabba ta' Alla. U allura bir-raġun jekk aħna nħossu li Alla jħobbna daqshekk. Bir-raġun li aħna rridu nagħtuh xi ħaġa lura, bir-raġun. Bir-raġun li ma niġġuxaw biex hekk għax bil-fors, għax bis-sforz, għax le. Imma niġwaw biex nirċievu l-imħabba ta' Alla li se jgħid minn ftit ieħor ħow kul dan ġismi, ħow ixrob dan demmi. F'dawn il-ħdud qegħdin nirriflettu fuq id-diversi partijiet tal-quddiesa llum kien imiss nirriflettu fuq il-kelma talla, il-kelma talla. Il-kelma talla li tinqara minn fuq l-ambone. L-ambone suppost kaxxa tidħol ġofija. L-ambone tagħna tal-parroċċa tagħna tax-xara mhux kif suppost. Suppost kaxxa tidħol ġofija. Għaliex suppost kaxxa tidħol ġofija? Tafu għaliex? Għax l-ambone hu simbolu sinjal tal-qabar ta' Kristu, tal-qabar vojt li minn ġofih aħna nitkellmu nxandru l-aħbar tal-qawmin mill-imwiet. L-ewwel qari, t-tieni qari, u ngħidu inroddu ħajr lill-Alla wara li nisimgħu aħna. Inroddu ħajr lil għaliex nirringrazzjaw lill-Alla. Għax iridna ħajjejn, iridna rxuxtati, iridna ngħixu bil-qawwa ta' din l-imħabba soda. Illum ma baqax imħabba soda. Mhux hekk? Ma baqax x'sens fiha llum li tikkonsagra ruħek. Issir qassis jew soru, jaqbdek il-bart, jiġi tifel fuqek jgħidlek isma' ma merit insir qassis, jaqbdek il-bart. U ktejlek it-tifla trid issir soru, il-bart ta' ma nafx fejn jaqbdek iktar. Imma jaqbdek il-bart anke jekk tiġi tifla tgħidlek ħan iżżewweġ. Jew le, jew taqbdek isħana. Għaliex? Fejn il-problema? Ma tistax isserraħ fuq l-ebda tip ta' mħabba. Il-problema, din il-problema. Min jikkonsagra ruħu almenu jaf il-parti l-oħra li huwa Ġesu. U dejjem fidil, dejjem faithful. Tista' tafdaħ. Jagħmel sens tikkonsagra ruħek. Jagħmel sens tkun saċerdot. Jagħmel sens tkun soru, speċjalment fi żmienna fejn l-imħabba m'għadix esperjenza li tagħtik il-ferħ.
li tagħtik il-paċi. Imma saret esperjenza li maħniex ċerti minnha, li tbeżżana. Jew nitolbu lil Mulej f'din l-Ewkaristija u fil-konsagrazzjoni ta' Meri biex nemmnu iktar, nafdaw iktar fl-imħabba ta' Ġesu li jħobbna kull kif. Kemm meta aħna fidili lejh u iktar meta maħniex. Issa huwa l-waqt li l-Verġni tagħmel il-wedid tagħha. Nibqgħu bil-qiegħda. Aziza Meri, trid tħares il-verġinità tiegħek u sservi lil Mulej u lill-Knisja sal-aħħar ta' ħajtek. Iva rrid. Trid timxi wara Kristu skont it-triq li għallimna fl-Evanġelju biex bil-ħajja tiegħek fuq din l-art tkun xhieda speċjali tal-imħabba u sinjal ċar tas-saltna ta' Alla li ġejja. Iva rrid. Trid inti tirċievi l-konsagrazzjoni u tintrabat b'rabta solenni ta' Jerusija ma' Sidna Ġesu Kristu li ben ta' Alla. Iva rrid. Flimkien inroddu ħajja. Inqumu bil-wieqfa. Ħuti Jeżis li tolbu lil Alla l-Missier li jista' kollox bibnu Ġesu Kristu biex bl-interċessjoni ta' Marija dejjem Verġni u tal-qaddisin kollha isawwab bil-kotra l-grazzja tal-Ispirtu Santu fuq din il-qaddija tiegħu li hu jażel biex jikkonsagra għalih. San Juan Battista,
tamazza fil-Knisja tiegħek. Wetta l-insara kollha fit-tama tal-qawmi mill-umiet u l-ħajja ta' dejjem. Għati l-paċi u l-għada vera lill-popli kollha. Kattar il-merti u l-għatta dawk li jixu skont il-kunsili evanġeliċi. Xerred bil-kontra doni tiegħek fuq il-familjari ta' din il-Verġni. Birek ħaddes u konsagra il din il-ħaddejja tiegħek. Ġesu iben tal-ħaj. Kristus mana. Kristu il-qatal tagħna. Għatwiden mulej, għattalbum li tal-Knisja. Ħenna din il-qaddejja tiegħek li jint fit-tjubitek sejjaħt għalik. Mexxija fit-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem u imlija bħerqa kbira biex tfittex u tagħmel kull ma joġob lilek bi Kristu Sidna. Qudiemek missier u quddiem il-poplu qaddis ta' Alla nistqar li bl-għajnuna tal-mulej irrid ngħix ħajja ta' saba perfett u nimxi wara Kristu il-qadin il-fema sħiħa tiegħi. U Alla, bit-tiba tiegħek bla qies intammar fil-qlub safja u tħobb l-irwieħ bla mittiefsa. Permezz tal-verb tiegħek li biħsal kollox inti ġġeddet in-natura tagħna li tħassret fl-ewwel bnedmejn għax ix-xitan qarraq bihom. U mhux biss troddilna s-safa li kellna fil-bidu, iżda wkoll iddewwaqna sehem mill-ġid li għad tagħtina fil-ħajja ta' dejjem. U għalkemm għadna bnedmejn li jmutu, insa minn issa tagħmilna nixbħu lill-anġli. Ħares mulej lejn din il-qaddejja tiegħek hi qiegħdet f'idejk il-fema qaddisa li tgħix ħajja verġni u qiegħda toffrilek li tintrabat miegħek kontent stess li żrajt fija din ix-xewqa. Għax l-ispirtu tal-bniedem imtaqqal bil-ġisem dajjef li jmut, minnu nnifsu m'għandux il-ħila biex jeleb ix-xejra ta' ħilsin bla rażan. Il-qawwa tad-drawwiet u l-ġibla taż-żożija jekk inti nnifsek fit-tjubitek ma tqabbadx in-nar ta' mħabba l-ħajja safja u tibqa' dejjem tħeġġu u tqawwih fina. Wara li sawwabt il-grazzja tiegħek fuq il-popli, intażilt bnedmin minn kull ġens li hawn taħt is-sema kontra bla tarf li bħal kwiekeb ħadd ma jista' jgħoddhom u għamilthom wolied adottivi u werrieta tal-patt il-ġdid. Lil dawn l-ulied tiegħek li twildu mhux mid-demm manqas mill-ġibla tal-ġisem, iżda mill-ispirtu tiegħek inżejjinthom b'ħafna virtujiet u l-xi ħud tajthom id-don ta' ħajja verġni don ħireġ mill-lajn ta' tjubitek. Bekk ma naqqas xejn mill-ġieħ ta' żwieġ, anzi, mill-barka li xerrit fil-bidu fuq l-għaqda qaddisa bejn ir-raġel u l-mara, iżda ridt ukoll erwieħ li taħt it-tmexxija tal-providenza tiegħek jiġħdu lil din l-għaqda safja għalkemm imxenqa l-misteru tagħha u bla ma jgħixu bħal miż-żewġin iħobbu dik l-għaqda li jiżwieġ u sinjal tagħha. Għalhekk mulej ħares u saħħaħ u mexxi lil din il-qaddejja tiegħek li qiegħda titolbok l-għajnuna u tixtieq li twettaqa u tikkonsagraha bil-barka tiegħek. Ftakar missier twajjeb li aktar ma x-xewqat ikunu għolja u qaddisa, aktar l-għadu antik, jaħbila xbiek qawwija
Żommu l-bot minn din bintek u tħallih xindies biex inaqsilha l-attenzjoni u hekk iseħħlu jwarraba minn dik il-fema safja li tixraq ukoll il-ħajja ta' żwieġ. Xerret fuqha mulej id-don tal-Ispirtu tiegħek imlija bl-għaqda u l-modestja bl-erf u t-tieba, għatija ħajja serja imma ħelwa ma' kulħadd, għalli ma tkun ħilsa għalkemm safja. Ħadd titħeġġeġ fl-imħabba u ma tħobb xejn ħliefek, ħadd tgħix ħajja jistħoq ilha t-tifħir bla ma tixtieq min ifaħħarha. Għamel li tagħtik glorja bil-qdusija ta' qalba u s-safa ta' ruħha. Ikollha l-biża' tiegħek bl-imħabba u taqdik fl-imħabba. Kun inti l-ferħ, il-ġieħ u r-rida tagħha, il-faraġ fin-niket, il-parir fit-tħassib, il-ħarsien mill-ħsara, is-sabar fl-hemm, il-ġid fil-faqar, l-ikel fis-sawm id-dwa fil-mart. Ħajkollha kollox fik li għażlitek fuq kollox bi Kristu Sidna. Amen. Il-Verġni issa sejra tersaq quddiem l-isqof u tingħata il-velu bħala sinjal tal-konsagrazzjoni tagħha, iċ-ċurket bħala sinjal tar-rabta tagħha ma' Kristu u l-ktieb tat-talb tal-Knisja. Hu il-velu mqaddes ħadd tkun tidher fost in-nisa l-oħra li inti konsagrata għas-servizz ta' Kristu u tal-ġisem tiegħu li hu l-Knisja. Amen. U ħares il-fedeltà sħiħa mal-arus tiegħek biex jilqek għall-festa tat-tieġ fl-għena ta' dejjem. Amen. Hu il-ktieb tat-talb tal-Knisja biex xoftejk itennu bla edha t-tifħir tal-missier tiegħek tas-sema u titlob għas-salvazzjoni tad-dinja kollha. Amen. Alleluja, jiena l-arusa ta' Kristu, lilu jaqdu l-anġli, ix-xemx u l-qamar jistaġbu biġmielu. Alleluja, alleluja. Natuha ċabċiba kbira.
nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lej l-offerta tal-Knisja ferħana u għatija li tgawdi lena ta' dejjem int li tant għamilt magħha biex tifraħ bi Kristu Sidna. Ilmu lej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nissuħar lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid għalina li dejjem nisqarru l-glorja tiegħek imma b'ferħa kbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u raġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla eda itennulek. Addis, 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 Għaddis tas-sew int mulej u jistoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu, għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintuħ ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek, miċ-ċokon tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għax hu fil-lejl li fih ingħata lina ħal-ħobs radlek il-ħajr birek qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi radlek il-ħajr birek tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmien u t-tluħ glorjus tiegħu fis-sema, aħna li qed nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu b'radd il-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares li tolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek, għaraf fija l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek nimtlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li ju jagħmel minnu offerta li tibqa' dejjem quddiemek,
xinkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-mażulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostlu u l-Martri glorjużi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiem. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidju fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. L-isqof tagħna Anton, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li int ksibt għalik. Wettaq mulej fil-fema qaddisa tagħha lil din il-qaddejja tiegħek li qiegħda tfittex tmur wara Kristu ibnek, brabta sħiħa u sinċira, ħalli tagħti xhieda tal-ħajja evanġelika tal-imħabba tal-aħwa. Ilqa bit-tjiba it-talb u x-xewqat ta' din il-familja li jien tritta tinġabar madwarek. Għader bis-sirħanin li l-lidak kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħudna mejtin u għal daw kollha li ħallew din il-ħajja fis-sowwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-seb tiegħek. Bi Kristu sidna li bih intfawar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li benta Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fismew, jitqaddes ismek, tiġi saltnata. Ikulli tritient kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum matina llum. Aħfrilna d-dubitna bħalma naħfru lil min ħati għalik. Iddaħħalniex f'tiġrid, iżda eħlisna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apposti tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom islim tiegħi, tħarix lejn dubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Dan hu il-ħaruf tal-Alla, dan hu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf.
jitolbu. Fit-tiba tiegħek mulej ħares lejn il-poplu tiegħek u bħalma oġbok iġġeddu bil-misteru tal-ħajja ta' dejjem għatiħ ukoll li jasal fil-qawmin mill-imwiet b'ġisem imsebbaħ bin-nuqqas ta' taħsir bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Alla l-missier li jista' kollox, iħarsek dejjem u jżomm sħiħa fik il-fema qaddisa li tgħix ħajja verġni li hu stess nebħek bija. Amen. Sidna Ġesu li brabta ta' Jerusija jaqqat miegħu il-qlub tal-verġni konsagrati lilu, ikabbar fik iż-żerrija tal-kelma tiegħu. L-Ispirtu Santu li niżel fuq Marja Verġni u li llum issawwaq fil-qalb tiegħek u jkonsagra lilek lill-Alla, iħeġġek b'qawwa kbira għas-servizz ta' Alla u tal-Knisja. U lilkom ilkoll li ġejtu għal din iċ-ċelebrazzjoni qaddisa, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu, ir-roddu ħajja.